jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Kull inizjattiva li tniżżel l-isfel l-inflazzjoni tajba. Sostna dan il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Scicluna f'kumment ma' One News waqt it-tnedija tar-rapport annwali tal-Bank Ċentrali il-ġimgħa. Staqsejna l-Professur Scicluna dwar l-inizjattiva Stabilità li ddaħlet fis-seħħ fil-bidu ta' frar. Naħseb li l-Gvern jagħti sinjal permezz ta' skema jew mod ieħor li twemmen li veru jrid jiġġieled il-prezzijiet bħalma qed jagħmel il-Bank Ċentrali ħankunu qegħdin 8 feet u llum fil-fdil konferenza u l-launch dak li qed nispjegaw x'inhu jagħmel min-naħa tiegħu is-Central Bank. Però li sakemm il-kredibilità aħna ngħidu sakemm l-inflazzjoni tiġi ankrata fejn irriduha ta' 2%, kwalinkwa ħaġa li timbotta hemmhekk tagħmel tajjeb. Il-Professur Scicluna sostna li l-inflazzjoni niżla sew dan anke kif juru l-aħħar ċifri uffiċjali hekk kif Marzu pajjiżna irreġistra l-inqas rata ta' inflazzjoni fi 32 xahar matul dawn l-isfidi internazzjonali bla preċedent fosthom bil-pandemija globali u żewġ gwerer fl-Ukrajna u l-Vant Nofsani. Inflazzjoni nieżla naħseb l-ewwel sinjal nagħtuh f'Ġunju nisperaw fil-Bank Ċentrali Ewropew jekk għax ma nistax ngħid żgur sħabi se jagħmlu nibdew naqtaw ir-rati tal-imax. Da jfisser illi aħna b'mod kredibbli nemmnu l-inflazzjoni issa veru tilħaq il-nieżla u tilħaq it-target tagħna. Mir-rapport tal-Bank Ċentrali joħroġ ukoll kif is-sena l-oħra it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna kien b'saħħtu ferm brata ta' 5.6% dan filwaqt li l-ekonomija se tkompli tikber sew din is-sena. Is-sena għaddiet Malta kibret brata ferm aktar għolja minn dik taż-żona euro. Fil-fatt iż-żona euro kważi baqgħet stabbli għaliex kien hemm żieda biss ta' 0.2%, mentri pajjiżna reġa' kiber brata ferm ogħla. Mindu kellna l-pandemija, l-ekonomija Maltija kibret kważi b'7 darbiet ir-rata fiż-żona euro. Da juri ħafna ir-reżiljenza tal-ekonomija Maltija għax-xokkijiet internazzjonali. L-ekonomista tal-Bank Ċentrali sostna ir-raġunijiet ta' tkabbir ekonomiku b'saħħtu ta' pajjiżna. L-aktar fatturi li jgħenu biex ikollna din ir-reżiljenza ovvjament kien hemm l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija. Da kellu prezz ovvjament għaliex il-Gvern kellu jonfoq ammont sostanzjali ta' miljuni biex dan ikollna din l-istabilità u allura d-deficit tagħna kien ogħla minn dak tal-Unjoni Ewropea imma fl-istess ħin it-tkabbir ekonomiku wassal biex il-pis tad-dejn nazzjonali baqa' relativament moderat u addirittura s-sena għaddiet naqas u issa qiegħed dejn il-50%.